il-pritka semmejta poplu imħeġġeġ għall-opri tajba. Palma jgħid l-Apostlu Pawlu illi Ġesu Kristu talilu nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull ħażen u jippurifika għalih nnifsu poplu bħala pussess tiegħu imħeġġeġ għall-opri tajba. Hemm rabta l-aħwa bejn dak li temmen u dak li tagħmel, bejn il-kredu u l-kondotta tiegħek. It-tnejn imorru flimkien. Tgħidlix għandi fidi jew talim jew tarif korrett imma mbagħad il-ħajja tiegħek hija ħażina. Il-Kristjaneżmu ma jtirx ġenwa. Tgħidlu. Ġewnaħ wieħed, immaġinaw għasfur li qed jipprova jtir b'ġewnaħ wieħed. Jista' jagħmel kemm irid tferfil tal-ġewnax, ma mhux se jtir. Il-fidi importanti, l-opri huma importanti, it-tnejn flimkien jagħmlu l-ħajja Kristjana ħajja ibbilanċjata kif għandha tkun. L-Apostlu Pawlu fil-fatt fil-bidunet ta' din-littra u aħna ħanikkonċentraw fl-ittra lil Titu. Mill-ewwel idoq in-nota li kien se jitkellem fuqha, meta jitkellem dwar il-fidi tal-magħżulin t'Alla u t-tarif tal-verità. Il-fidi mhux biss il-fidi suġġettiva li jiena nemmen f'Alla, jiena għandi fiduċja f'Alla, imma l-kontenut tal-fidi dak li nemmnu. Il-veritajiet kbar tal-Evanġelju, dik hija l-fidi tal-magħżulin. U t-tarif tal-verità l-istess ħaġa. Illi qis kont il-pjetà, illi twassal għall-pjetà. Pjetà hija kelma ma tantx nużawha, tfisser tieba, tfisser rispett, devozzjoni lejn Alla. Dik it-tip ta' devozzjoni u qima li tibdillek ħajtek, li kull ħsieb tiegħek, l-imġiba tiegħek, l-kliem tiegħek ikun imsaħħaħ, ikun determinat minn dan ir-rispett li għandek lejn Alla. Ġifieri qed jgħid l-Apostlu Pawlu, isma' jien apostlu, xogħli hu li nxandar il-Vanġelu. Dak il-Vanġelu, dik il-verità illi għandha skop li twassal għal ħajja qaddisa, għal ħajja tajba, għal ħajja ta' reverenza lejn Alla. U dak li nixtieq nagħmel dalgħodu li impinġu stampa flimkien mill-ittra ta' Titu dwar in-neċessità tal-opri tajba fil-ħajja tan-Nisrani. Infatti, xi wħud minnkom naf li qrawha, ma tistax ma tinnotax il-kemm il-darba l-Apostlu Pawlu isemmi l-opri tajba. Darba, 2, 3, xit minn darbiet kollox. Ġifieri jidher ċar li moħħu l-enfasi tiegħu hemmhekk qiegħda. Mela litra lil Titu, ibda biex min kien dan Titu. Kien ħaddiem Kristjan, kollaboratur tal-Apostlu Pawlu, li kien afdat, li kien jikkopera ma' Pawlu, u li kienu jaħdmu flimkien. Titu qiegħed fuq il-gżira ta' Kreta u Pawlu qed jiktiblu din-littra. Kreta xi wħud minnkom marru b'Ministeri Sipal, kien hemm xi ħadd li mar Kreta. Hija gżira fil-Mediterran, fil-Vant tal-Mediterran, hija parti mill-Greċja, għandhom popolazzjoni daqsna, 500,000 ftit iktar, imma mbagħad għandhom art ferm ikbar minn tagħna, 27 darba l-erja tal-Gżejjer Maltin. Post montanjuż sabiħ naħseb hemmhekk hemm fejn tieħu nifs u fejn tagħmel passu. Titu qiegħed hemmhekk, x'inhu jagħmel hemmhekk? Le ma marx holiday, imma bażikament Pawlu ħallih warajh wara li jagħmel xogħol evanġelizzazzjoni u bdew knejjes fil-bliet ta' Kreta.
biex ipoġġi f'posthom l-affarijiet li kien fadal, għax inti oġġetti bdieħ tista' tiżra xitla u tara titla u tħallix hemm waħedha x'tnada żgħira tispiċċa għandha bżonn min juħsiebha, min isaqqija, min jindukra. U l-Apostlu Pawlu ħallel Titu apposta fil-gżira biex jagħmel dan ix-xogħol. U biex jaħtar ukoll presbiteri, xjuħ, elders, għajdunhom li trid isfijiet, kollha jfissru l-istess ħaġa f'kull belt biex jieħdu ħsieb il-merħla tagħna, il-Knisja tagħna, knejjes varji fil-postijiet differenti fil-belt. Għax kien hemm l-inkwiet, għax fejn inti għandek ix-xogħol tal-evanġeliżmu fejn il-Knisja qiegħda tifjorixxi, ovvjament ħajjiġi l-għadu u jipprova jara kif jisraq il-kelma u kif iħarbat kollox. U kull fejn kien imur Pawlu dejjem kienu jmorru wara dawn l-allima folot, ħafna minnhom kienu ġejjin minn background ġudaistiku ludi li jaraw kif iħarbtu il-messaġġ tiegħu. U ovvjament hekk kienu qegħdin jagħmlu fi Kreta, Pawlu jgħid li dawn huma nies qarrieqa li qegħdin jxandru ħwejjeġ ma meshomx jixandru u li qegħdin jaqalbu ħwejjeġ għaw djar sħaħ bit-tagħlim falz tagħhom u wkoll il-motivazzjoni tagħhom kienet biex jagħmlu il-flus. Allura Pawlu ried li Titu jaħtar mexxejja f'kull belt biex dawn il-mexxejja ikunu mhux biss jamministraw l-affarijiet tal-Knisja ma wkoll ikunu modelli għall-aħwa kif għandhom jemnu, x'għandhom jemnu, x'm'għandhomx jemnu, kif għandhom iġibu ruhom, il-karattru l-imġieba kif għandha tkun u d-diskors ta' bniedem ġenwin. U l-Apostlu Pawlu jagħmel dan il-kontrast bejn dawn l-allima qarrieqa u l-allima ġenwini li jżommu mal-kelma u li huma fidili lejn il-kelma. Dwar l-allima folot jgħid li huma jipprofessaw li jafu l-Alla. Ġifieri fil-kliem modern jgħidu li huma nsara, jgħidu li huma Kristjani, jgħidu li huma evanġeliċi jekk trid, jgħidu li jagħmlu l-Evanġelju, jgħidu li huma dixxipli ta' Ġesu Kristu. U ħafna jqisuhom bħala dixxipli ta' Ġesu Kristu. Jipprofessaw bħalhom jgħidu illi jafu lill-Alla. Imma b'azzjoniethom jiġħduh. Actions jgħidu bl-Ingliż speaks louder than words. Int qed tgħid li temmen fi Kristu ma b'dak li qed tagħmel għax jekk inti temmen fi Kristu ma naħsibx li ħaxxandar dottrina kontra Kristu u ma naħsibx li ħatkun qarrieq f'dak li tajt u f'dak li tagħmel u ma naħsibx li tagħmlu biex tisloħ lil dak li jkun. Ġifieri qegħdin jgħidu ħaġa imma l-azzjonijiet tagħhom igdbuhom. Huma detestibbli u diżubbidjenti u diżapprovati minn kulat tajjeb. Tinnotaw reġa' semmi diżapprovati minn kulat tajjeb. Huma kapaċi jagħmlu xejn tajjeb. Bħal meta għandek fabbrika qed tipproduċi prodott, mbagħad ikollok il-quality control u pum din reject, din mhix tajba, armi. Dawn huma rejected, mhumiex tajbin. Huma diżubbidjenti lejn Alla u huma detestibbli. Waħda minn dawk il-kliem tqal li nsibu fil-traduzzjoni tal-Patt il-Ġdid. Detestibbli xi tfisser. Mistaxilu kont fuq ix-xogħol kellu tuffiħa sabiħa għall-break, kif isiru d-9:09, stennew ftit issa għandi ċans nieħu naqra kafè. U dit tuffiħa ħamra sabiħa tleq, għamiltilha waħdek u qdimta. Imma ġewwa kienet detestibbli, guys. Kienet imħassra, disgustanti u armejta lem. Ġifieri mhix inbilli tajt u fuq barra tidher sabiħ, imma jekk fuq ġew fuq qalbek m'hemmx fidi, m'hemmx dusija, m'hemmx ubbedjenza lejn Alla, int ma tiswa xejn. So dawk huma l-allima folot. L-azzjonijiet tagħhom igdbuhom. Ġesu għalilna u xek, intom tarfuhom minn xiex. Siġra tarafha mill-frott tagħha. L-Apostlu Pawlu ħafna drabi jsemmija, Pietru jsemmija, Ġuda jsemmija, Ġabbu jsemmija. L-istess kien. Mhux biss li tajt, importanti li tipprofessa l-fidi, li temmen u li tajt li temmen, imma mbagħad irid ikun hemm bilanċ
bejn dak li tajt u bejn dak li tagħmel. Lil Titu l-Apostlu Pawlu jgħidlu f'kollox uri lilek innifsek mudell ta' opri tajba. Fit-tagħlim uri integrità u dinjità. Mudell ta' opri tajba. Aħna kollha nsegwu lil xulxin b'xi mod jew ieħor. Kollha kellna influenza ta' nies illi konxjament jew inkonxjament influenzawna. Ġimgħa kont qed nitkellem ma' tfal fuq il-mejda tal-ikel. U iddeċidew li jiena workaholic. Onestament ma nqisli lin-nifsi hekk imma xogħol li nagħmlu. U ġieli mmur ix-xogħol, warrajt, ferħan, ħammur naħdem, u ġieli mmur jisu għandu pis ta' tullennata fuq u ngħidilhom m'għandix aptit immur, imma mmur xorta. Min fejn ġibta dik? Min għand missieri. Le, kien iqum qabel titla' x-xemx u fit-8 kien għadu qed iqatta' s-silla biex jalef lil bejjen. Mbagħad jidħol, mbagħad jiekol, mbagħad jistrieħ iva, ma kien jaħdem. U tara kuljum għal 15-il sena l-importanza tax-xogħol li inti taħdem biex tipprovdi għall-familja tiegħek daħlet ġo fija. Uri lilek innifsek għallu mudell ta' opri tajba. U meta taqra l-kwalifiċi li jagħti għall-elders, għall-presbiteri huma għolien ħafna. Mhux biss x'jagħmlu ma l-karattru tagħhom. L-abilità li jkunu dixxiplinati, li jkunu qaddisin f'imġibbithom, illi ma jkunux jitlalhom malajr li mhumiex ivvizzjati għall-inbit u ħafna kwalifiċi oħra. Apparti li kapaċi jgħalmu l-verità u jiġħdu l-errur, għandek dawn il-nies impoġġija fil-Knisja biex ikunu modelli għall-bqija tal-aħwa. U aħna konna mberkin f'din il-Knisja minn elders bħal dawk. U wieħed jitlob minna illi nitolbu għalihom biex il-mulej isaħħaħhom u jżommhom sodi għaliex it-tentazzjoni ħad tkun ikbar għalihom u x-xitan ġeneralment jattakka lil mexxejja biex ikisser il-bqija tal-Knisja. U fl-istess kuntest irrid ngħid kelma fid-dinja tal-lum l-influenza ma tiqafx kif ħriġna mill-Knisja ma id-dar għandna aċċess għal ħafna predikaturi u ħafna għalliema. Attenti x'taslu. Għax daqskemm ħassibu għalliema li ħajkunu ta' għajnuna, jaf ikun hemm oħrajn li jidhru bħal dik it-tuffieħa tiegħi ħomor u żbieħ fuq barra imma fuq ġewwa ikollhom skosta ħsir. Attenti. Dawk huma l-modelli li Pawlu jippreżentanna għall-opri tajba. Evitaw li tagħmlu bħal l-għalliema folot, imma fl-istess ħin fil-Knisja l-mulej jipprovdi presbiteri biex ikunu modelli ta' opri tajba. Tajni ma xinu dal-enfasi kollu dwar l-opri tajba. F'kapitlu 2 vers 14 jgħidilna li Ġesu Kristu ta' lilu nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull illegalità, minn kull ħażen u jippurifika għalih innifsu poplu bħala possess tiegħu, imħeġġeġ għall-opri tajba. Mela Ġesu Kristu ta' lilu nnifsu miet fuq is-salib, offra lilu nnifsu b'sagrifiċċju lil Alla. Għaliex, x'kien l-iskop li Ġesu reħa lilu nnifsu fidejn il-midinbin biex ikun maqtul fuq is-salib. Għalli ma skop, għax inti meta tagħmel xi ħaġa tagħmilha biex takkwista xi ħaġa biex skop. Sabiex jifdina minn kull ħażen, fi kliem ieħor sabiex jeħlisna mid-dnub, mill-ħtija, mill-konsegwenzi tad-dnub, mill-kastik etern tad-dnub. Kristu ħelisna minn dnubietna billi miet għalina u jippurifika għalih innifsu poplu għal possess tiegħu. Kristu miet biex jiġbor għalih poplu, biex isejjaħlu il-poplu tiegħi.
Għalhekk miet Ġesu fuq is-salib. U dal-poplu Ġesu ried li jkun poplu nadif. Jippurifika għalih innifsu poplu. Nadif. Għaliex jekk m'intix nadif m'għandekx użu. Jekk inti d-dar trid taqleb l-ikel fil-plat u tixrob ta' silma, ma taqbadx plat li qiegħed fis-sink ilu jumejn hemm kollu żejt u kollu salsa li kilt jumejn ilu u tpoġġi fuq il-mejda u taqleb l-ikel ġo fih. Dak il-plat frankament huwa bla użu fis-sink. X'tagħmel? Taħslu, tixxuttaħ, taħsel dik it-tazza, tixxuttaħ, imbagħad għandha użu għax hija nadifa. U x'inhu l-użu tagħna? Għaliex Ġesu miet u bata biex jakkwista lilna bħala l-poplu tiegħu. Għalfejn? Kellu xi skop? Iva. Jippurifika għalih innifsu poplu possess tiegħu imħeġġeġ għall-opri tajba. Dak hu l-iskop tas-salvazzjoni tagħna. Indaħluha f'moħħna din l-aħwa. Kristu xtrana u miet għalina fuq is-salib biex ikollu poplu imħeġġeġ, entużjast biex jagħmel opri tajba. Bħalli kieku Alla li huwa Spiritu irrid juża l-idejn materjali tagħna biex ngħinu li xulxin u l-ħalq u l-widnejn u l-għajnejn biex inkunu ta' servizz għal xulxin. Li Alla juża lilna l-poplu tiegħu biex jagħmel it-tajjeb lill-bnedmin kollha. Dak huwa l-missjoni tagħna fuq l-art, għalhekk Alla meta nsalvaw ma jaqbadx joħodna mill-ewwel għandu l-ġenna, aħallina hawn biex inkunu strumenti fidejh biex nagħmlu opri tajba, ħwejjeġ tajba, ta' ħniena ta' karità, ta' ġid lill-proxmu tagħna. Kemm hija sabiħa. Din hija r-raġuni illi kellu bżonn isewwina biex ngħidlek. Għax ma konniex għadna tajbin, veru Alla ħalaqna fil-bidu fi xbija tiegħu u parti mill-xbija tiegħu kienet li naħdmu li nimmanifestaw l-imħabba tiegħu. Imma ġratilna l-ħsara, daħal id-dnub u d-dnub minn flok issa qegħdin inkunu strumenti ta' mħabba ħafna drabi, inkunu ta' ejra u ta' odju u ta' tfixkin lil xulxin. Dik hija d-dinja madwarna, ħarsu madwarkom u taraw jekk hux il-każ jew le. Imma Ġesu ġie biex jifdina bħalli kieku bħal meta għandek ejja ngħidu washing machine li tuża biex taħsel il-ħwejjeġ. U din tibda tisma' ħafna ħsejjes qisu ajruplan ħajjisplodi. U tajt hemm hawn iċ-ċajt. Titfija ma nistax nużaha, terġa' tipprova l-istess hemm iċ-ċajt. Aw x'tagħmel biha dik il-washing machine? X'tagħmel biha? Waħda minn żewġ affarijiet, le? Jew tarmija. Titfaħħa fl-iskib, jew tgħidulhom jiġu għalija. Jew kellha sewwija. Taf xiex Alla seta ramina, ma raminix imma. Alla qabad u ġie biex isewwina, biex ġibna mill-ġdid naħdmu u naħdmu tajjeb. Forsi fuq barra xin tiġi lura l-washing machine msewwija, tidher l-istess kif kienet qabel. Hemm issa differenza. Issa tixala, issa tajta il-programm tfajta l-ħwejġ u seta taħdem. U għallek ridna. Jien fdejtkom, jien ħlistkom mid-dnub, jiena ġibtkom kif suppost tkunu biex taħdmu, biex tagħmlu tajjeb, biex ikolkom utilità f'din id-dinja, biex nużakom ħalli nwassal l-imħabba tiegħi lill-bnedmin. Għalhekk imbagħad jgħidilhom ftit aktar l-isfel, kapitlu 3 vers 1, fakkarhom ikunu sottomessi għal ħakkiema u l-awtoritajiet, ikunu ubbidjenti, ikunu lesti għal kull opra tajba. Id-dottrina tal-salvazzjoni, teoloġija ngħidu la soterioloġija, u dwar il-fidwa, dwar it-talim profond tal-iskrittura fuq it-teoloġija tas-salvazzjoni. U inti qiegħed id-dar bil-qiegħda fuq l-iskrivanija timla ir-return tal-income tax. Tajjeb, tajli x'għandhom x'jaqsmu fl-imkien.
jew inkella dan it-tagħlim bibliku dwar l-Evanġelju u inti qiegħed wara l-istering qiegħed is-suq. Sejjer lejn id-dar. Tgħidli ma jaqblux x'għandhom x'jaqsmu ma' xulxin. Għandhom jew m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Fakkarhom ikunu sottomessi għal ħakkiema u l-awtoritajiet, ġifieri l-gvern tagħna, il-liġi ta' pajjiżna. Ikunu bdjenti. Ġifieri inti beda qed timla l-karta ta' return tal-income tax. Forsi hawn xi wħud ma nafx li jfottu xi ftit. Min jaf. Ma jiddikjarawx kollox. Mhux in-nisrani. Mhux in-nisrani. Nisrani msejjaħ biex jagħmel opri tajba u opra tajba li tkun onest u bidjenti lejn il-liġijiet ta' pajjiż u tiddikjara kull solt li inti qlajt biex imbagħad tħallas it-taxxa fuq. U l-karozza tafu li hemm il-highway code. Sewwa, ġifieri jekk inti qiegħed ferja li jgħidlek 60 u inti għaddej bi 80, forsi l-kuxjenza għandha tgħidlek isma' mhux għalhekk sejjaħlek, mhux għalhekk mit Kristu biex iħallik diżubbidjenti bħal dik il-magna tal-ħasid iċċekkċek u tagħmel l-istorbju hija mixja. Int kont imfejja biex tkun ubbidjenti. U inċidentalment meta nobdu l-highway code nkunu qegħdin kif tgħid nissalvagwardjaw il-ħajja ta' xulxin ukoll, ġifieri qegħdin nagħmlu pjaċir lil xulxin. Tajli allura din is-salvazzjoni kollha qiegħda biss għal l-income tax u għal kif insuq u le, aktar wisa minn hekk. Ikunu bidjenti, ikunu lesti għal kull opra tajba. Ixini, dan kien eżempju, imma Alla tagħna din il-libertà biex issa nimirħu fit-tjieba, fil-ġenerożità, fil-ħniena, fil-ħlewwa, fil-lajnuna li nistgħu nagħtu lil xulxin. Kont qed naħseb imma eżattament x'inhuma dawn l-opri tajba li qegħdin nitkellmu fuqhom. U wasal tal din id-definizzjoni ara taqblux miegħi. L-opri tajba huma l-emejja kollha imwettqa fuq bidjenza lejn il-liġi tal-Alla. Motivati mill-imħabba, magħmula għall-glorja ta' Alla u għall-benefiċċju tal-proxmu. Kull ma tagħmel u kull ma tgħid li jaqbel mar-rieda ta' Alla, li inti motivat mhux b'xi intenzjoni oħra ta' biex tidher pereżempju, le, motivat għax ġenwinament tħobb tagħmlu għall-glorja ta' Alla u biex tgħin il-ħadd ieħor. Pereżempju tagħti pakkett ta' ġin għal-food bank, dik hija opra tajba. Kelma ta' inkoraġġiment meta tara xi ħadd minn ħutek għaddej minn żmien diffiċli. Meta toffri ktieb evanġeliku marsa skala. Meta titlob għal xi ħadd li huwa marid. Meta tgħallem it-tfal. Kif qed isir bħalissa. Meta fuq ix-xogħol tiegħek tagħti servizz u tagħtih bil-qalb, b'ġenwinità. Illi dak li jkun verament tipprova kif ngħidu bil-Malti taqdih mill-koxxa. U wkoll opra tajba li tipprepara plattaġin tajjeb għall-familja tiegħek. U l-bqija. Tajlu intu qed issemmi affarijiet ta' kuljum, affarijiet żgħar. X'tippretendi li tagħmel? Aħna mhux affarijiet żgħar nagħmlu. Imma jekk tagħmilhom bl-imħabba x'differenza jagħmlu? Susanna Wesley u Charles u John Wesley li nkantaw l-għanijiet tagħhom hawnhekk. Darba kitbet hekk qalet enni mulej. Niftakar li d-devozzjonijiet jew id-devozzjoni m'għandix tkun limitata għall-Knisja jew fit-talb u l-meditazzjoni biss. Hemmhekk ukoll naturalment le. Li aħna
qegħdin nuru devozzjoni qima lil Alla meta niġu l-Knisja u meta qegħdin id-dar naqraw il-Bibja u nitolbu. Iżda li kullimkien inkun fil-preżenza tiegħek, għalhekk jalla kull kelma u azzjoni tiegħi ikollhom valur morali. Jalla l-ħidma kollha tiegħi ta' kuljum isiru għalik u fi spiritu ta' ubbidjenza. Dik il-frażi li l-ħidma kollha tiegħi ta' kuljum isiru għalik. Illi inti meta qiegħda taħsel il-platti u dak ix-xogħol tagħmlu b'attitudni tajba u toffri ħidmietek lil Ġesu. Inti tkun qed tagħtih qima, dik hija opra tajba ħafna. Daqs kemm meta tiġi l-Knisja u tkanta, tifħir u titlob lil Alla mal-aħwa l-oħra. Enni mulej, illi ngħix fil-preżenza tiegħek u li kull ma nagħmel nagħmlu għalik, għall-glorja tiegħek. Tajli okej, mela Ġesu salvana biskop biex nagħmlu l-opri tajba, ma x'inhu s-siwi tagħhom? Għalfejn għandhom valur l-opri tajba? U l-Apostlu Pawlu tina risposta doppja. Waħda negattiva u jgħidilna r-raġuni għaliex l-opri tajba ma jservux. Imma mbagħad jagħtina risposta pożittiva u jgħidilna x'inhu l-valur tagħhom. Nibdew l-ewwel waħda. Kapitlu 3 vers 5 jgħid li Alla salvana mhux minħabba l-opri li konna għamilna fil-ġustizzja, iżda skont il-ħniena tiegħu bil-ħasid tar-reġenerazzjoni u t-tiġdid tal-Ispirtu Santu. Mhux, tinnotaw il-kelma mhux minħabba l-opri li konna għamilna. Aħna ma salvajniex għax konna super tajbin u nistaw nippreżentaw quddiem Alla s-CV tagħna u ngħidulu ara mulejka ma minna affarijiet tajbin. Salvana. Le. Ġibnielu CV mimli dnubiet. Sewwa. Ġifieri hija delużjoni tal-moħħ imkabbar tal-bniedem illi jimmaġina li jista' jsalva bl-opri tiegħu. Meta tikka waħda ta' onestà għandha tikkonvinċik li jekk xejn jinħaqni mhux is-salvazzjoni ma ħaqni il-kundanna tal-Alla. U l-Pawli għamela ċara fil-passaġġ li għadna kemm rajna illi s-salvazzjoni mhix xi ħaġa li għamilni aħna. Vers 4 jgħid illi hija riżultat tal-bontà tal-Alla, ta' tjieba tal-Alla. U l-imħabba tiegħu lejn il-bnedmin. Hemm is-sors tas-salvazzjoni ta' Alla, il-qalb tajba u l-imħabba tiegħu. Salvana skont il-ħniena tiegħu mhux għax kien jistħoqilna. Salvana bir-reġenerazzjoni tal-Ispirtu Santu. Kien l-Ispirtu Santu li wellidna mill-ġdid, mhux aħna wellidna lilna nfusna. U li sawwa fuqna blana permezz ta' Ġesu Kristu s-Salvatur tagħna. Sabiex iġġustifikati bil-grazzja tiegħu, mhux bil-mertu tagħna, ma grazzja qotja b'xejn, favur li ma jistħoqilniex. So, is-salvazzjoni mhix xi ħaġa li ħdimna li aħna, imma hija xogħol Alla Trinità, il-Missier li ħabna, Ġesu Kristu li meta għalina, l-Ispirtu Santu li wellidna mill-ġdid. U hija mogħtija lilna din is-salvazzjoni bħala qotja, bħala pjaċir, bħala grazzja. U naturalment jien naf li dawn il-ħwejjeġ ta' fuqhom u m'għandix għalfejn ninsisti magħhom u intawwal fuqhom magħkom. Meta qegħdin xandru l-Vanġelu jeħtieġ ninsistu fuq dan l-affarijiet. Imma intom għall-grazzja tal-Alla u jien magħkom għarafna li aħna maħna xejn, li aħna midinbin bla fejda ta' xejn u li morna għandu idejna vojta u tlabnieh ikollu ħnina minna u Alla sawwa fuqna il-ġenerosità tas-salvazzjoni fi Kristu. Aħna nafuhom, imma l-aħwa hemm periklu
illi meta nenfasizzaw din il-verità tal-Evanġelju, ninjoraw il-parti l-oħra li hija daqshekk ieħor importanti tal-messaġġ tal-għalina. Aħna l-Evanġeliċi tant ninsistu li aħna salvati mhux mill-opri li kważi għajtu li hux vera jew le. Li kważi il-kelma opri tajba hija kelma ħażina f'udnejna. Kważi hija kelma ħażina. Meta l-Iskrittura l-enfasi tagħha illi dawk li huma salvati b'iskop biex il-ħajja tagħhom tkun tfawwar bl-opri tajba. Mhux bħala il-kawża tas-salvazzjoni, imma bħala r-riżultat tas-salvazzjoni, bħala il-frott tas-salvazzjoni. Affidabbli jgħid imbagħad immedjatament wara. Affidabbli. Ġifieri ta' min joqgħod fuq din l-affermazzjoni u fuq dawn il-ħwejjeġ irridek tinsisti pastor evanġeliku. L-Ispiritu Santu qed jgħidlek, insisti li l-nies li huma konvertiti li hemm quddiemek tinsisti magħhom fuq dan. X'inhu? Illi sabiex dawk li jemmnu falla u ċew aħna li aħna salvati jieħdu ħsieb jinkaġġaw fl-opri tajba. Tidħol fihom b'ruħek u b'ġismek li tajt dan u issa l-iskop ta' ħajti, issa naf x'għandi nagħmel f'din id-dinja. Alla salvani, naf li mhux bil-opri tiegħi jien midneb. Immissa li sewwini li issa jien magna taħdem, jiena poġġini hawnhekk biex infur bl-opri tajba. U fid-dar, u fuq ix-xogħol, u fil-knisja, u kull fejn inkun, jiena rrid nagħti l-bqija ta' ħajti għall-opri tajba. Dawn il-ħwejjeġ huma tajbin u sibja għall-bnedmin. Okay, ma nagħmluhomx biex insalvaw, ma nagħmluhom għax aħna salvati. U għaliex li tagħmel l-opri tajba hija xi ħaġa sewja, utli, ta' bżonn li ħatejn il-ħadd ieħor. U kemm hawn bżonn illi ngħinu xulxin. Ma kienx sewi x-xogħol talla għalina tgħid li x-xogħlu illi bagħat il-libnu għax ħajja perfetta talilu nnifsu biex ikun it-torturat. Dak kien ix-xogħol talla għalina. Ix-xogħol li sewa għalina, x'iswilna? Il-maħfra, il-ġustifikazzjoni, l-adozzjoni, it-tama tal-ħajja ta' dejjem. Mela, l-aħwa, jekk dan huwa missierna, illi ħadem favur tagħna u għadu jaħdem favur tagħna, m'għandniex aħna nippruvaw nikkupjaw lill-missierna ta' smewiet u nkunu aħna wkoll bħalu ħaddiema ta' opri tajba. Fid-dar, il-test tal-fidi tiegħek huwa fid-dar. Mhux meta tiġi hawnhekk kulħadd super reliġjuż. Id-dar tajjeb. Pawlu fil-bidu ta' kapitlu 2 ikellem lill-irġiel kbar maturi, ikellem lin-nisa maturi biex jgħalmu lin-nisa aktar żgħażagħ u l-żgħażagħ ukoll u kollha jagħtihom kelma partikolari, però donnu tema rikorrenti għal kull persuna inti jekk intix missier jew hom jew żagħżugħ jew żagħżugħa hija il-kelma li nkunu sobriji. Tgħidli xi tfisser din? Li jkollok moħħok hemm. Dixxiplinat, taf fejn trid tasal u taħdem biex tasal hemmhekk. U ma tħallix affarijiet oħra jtelfuk il-konċentrazzjoni tiegħek. U għandna xi tellifna l-konċentrazzjoni tagħna ta' fil-ħajja Kristjana. Qiegħed fil-but jekk ġiet tħossu dak. U hemm ħafna affarijiet oħra. Imma kif tkun sober-minded, kif tkun bniedem li għandek autokontroll fuq innifsek,
allura taf fejn għandek tasal. U jien bħala missier ngħid jiena rrid inkun il-missier ta' dil familja. Li niprovdilhom, li nieħu ħsiebhom, li nipproteġihom, li nħobbhom b'qalbi kollha, li nuri l-ġbija tal missier lill-ulid u lill-marti. U l-mara tgħid jiena b'moħħi irrid inkun bniedma il-mara li rridni Alla, mhux kif jgħidu lin-nies tad-dinja. Imma iva nirrispettah lir-raġel tiegħi u nħobbu u naħdem u nistinka u ma ngergirx li qed nagħmel il-faġendi d-dar u naħsel l-art hawnhekk. U m'għandix xi karriera glorjuża hemm barra. Imma bil-qalb kollha nservi l-familja tiegħi. U jekk inti żagħżugħ tgħid jiena bħalissa żagħżugħ jiena rrid nistudja u rrid nistudja bil-qalb għax dan huwa il-ħidma tiegħi. Din hija s-sejħa tiegħi għax jiena rrid li ikolli karriera biex inkun nista' nrabbi familja. U ma noqgħodx naħli ħin u niskrolja fil-vojt. Imma konċentrat fuq l-istudju tiegħi u nkun kapaċi ngħix ħajja bilanċjata. Tiswa illi tgħix ħajja tajba. Tiswa għalik u tiswa ta' madwarek u tiswa għas-soċjetà u tiswa l-familja tiegħek. Fuq ix-xogħol pereżempju, Pawlu jikellem lill-siera u jgħidilhom biex ikunu sottomessi għal padruni tagħhom biex joġbuhom ferm, biex ma joqgħodux jikkontradixxuhom, biex ma jġenbux, jiġifieri ma jsirqux xi ħaġa minn fuq ix-xogħol joħduha magħhom id-dar. Iżda jkunu nies ta' min jafdhom għal kollox. U aħna nistgħu napplikaw faċilment aħna li aħna ħaddiema illi tajt jien ħammur ix-xogħol mhux kontra qalbi. Jiena qed inservi li Kristu, din hija l-opra tajba li rrid nagħmel Kristu, li nagħti servizz tajjeb jew nagħmel prodott tajjeb lill-klijenti tiegħi. U nservihom jekk inti impjegat lill-imgħallem tiegħek u lill-pazjenti jew il-klijenti tiegħek huma min huma. U x'differenza tagħmel? Bniedem jinduna jekk intix qed taqdih hekk jew inkella intix qed taqdih bil-qalb u tagħmel kull sforz biex li dak li jkun tagħtih l-aħjar servizz. U fil-Knisja wkoll jiena nħares lejkom u nirringrazzja l-Alla għal-ħidmiet li jsiru ħafna drabi fil-moħbi fil-kwiet f'din il-Knisja. Opra tajba li Lino qed jitraduċi u qiegħed waħdu llum. Opra tajba li l-allima tat-tfal jgħallmuhom. Opra tajba li xi ħadd naddaf l-art. Opra tajba li xi ħadd jipprovdilna belate wara s-servizz u li jaħsel il-platti. It-tazzi rrid ngħid, it-tazzi ma jħassdux weħidhom ta'. Xi ħadd jaħsilhom u nirxifhom. Opra tajba li xi ħadd jieħu ħsieb il-midja tal-Knisja. Opra tajba li xi ħadd jipprepara kull ġimgħa priedka. Li tħoddlok mhux biss ħinek imma saħħtek ukoll biex tipprepara. Opra tajba li kultant jiġi ħadd fuq jisibni jisni wiċċ raskrija jien mdejja li x'għandek ġew. Ngħidlhom bħalissa dejjem żmien ħażin. Nitlob għalik. U hija kelma ta' inkoraġġiment. Opra tajba. Tiftakruh l-Anwar. Anwar kien Kristjan żagħżugħ, illum miżżewweġ u għandu X number ta' tfal, ma nafx kemm eżatt imma numbru sew. U xi snin ilu kien jiġi magħna llum m'għadux Malta. U x'kien jagħmel tiftakru? Kien jiġi kwarta nofsija qabel, joqgħod fil-bieb u jilqa' kull min jiġi. U jekk ġew barranin, isibilhom post. Tihom l-headphones. Jiena mort fi knejjes barra minn Malta. U ġieli tidħol fi knisja u qisek inviżibbli. Semmi mhux eżattament ma nidirx, imma qisu ma daħal ħadd. U tissib post hemmhekk fil-kwiet. Kemm hu sabiħ jiġi xi ħadd jilqak ħallo u dik l-akkoljenza kollha u jdaħlek u jsiblek post. Għaxer ngħidulu. Anwar tela il-post tiegħu għadu miftuħ vera għal min iridu. X'ngħid l-aħħar kelma dwar ix-xogħol tal-evanġeliżmu. L-aħwa li xandar l-Evanġelju hija opra tajba. Naħseb irrid ngħid iktar minn hekk. Forsi hija l-ikbar opra tajba li aħna nistgħu nagħmlu fuq l-art. Għax meta qiegħed
nejn fiżikament il xi ħadd qed ngħinu fil-ġisem li hu tajjeb li hu tajjeb. Imma meta qed nagħtih l-Evanġelju, qed nagħtih il-possibilità li jkollu ħajja eterna u s-salvazzjoni ta' ruħu. Imma nerġa' mmur għall-ittra lil Titu, il-kelma tagħna trid tkun affidabbli, trid tkun konvinċenti. Kif mhux biżżejjed aħna li nurwhom il-kidba tal-verità, imma jeħtieġ li bħajjitna nurwhom il-qawwa tal-verità lin-nies hemm barra. Għalhekk pereżempju meta kien qed jitkellem fuq u jagħti istruzzjonijiet lin-nisa żgħażagħ u kif iġibu ruħhom fid-dar, jgħidulhom isma' għejxu twajbin, safjin, ħaddiema f'darkom, prudenti, tħobbu lil żwieġkom, l-tfal tagħkom, etc. sabiex kelmet Alla ma tkunx disprezzata. Għaliex għax jekk inti sħabek jafuk li inti x'għandar il-Ġesu imma mbagħad daqqatajt fuq in-nies, tiskarta fuq ix-xogħol u wejja aħjar ma tgħid xejn. Inti qed twaqqa l-kelma tal-Alla għaċ-ċaj taż-żufjett biex dak li jkun jgħid l-Evanġeli Ġesu li x'għandar, ara x'inhu jagħmel. Ħalli ma tkunx disprezzata. U b'mod pożittiv imbagħad meta kien qed jitkellem dwar l-imġiba tajba tal-ilsiera, jgħidilhom sabiex b'kull mod iżżejnu id-dottrina tal-Alla Salvatur tagħna. Iżżejnuha tagħmluha sabiħ attraenti l-Evanġelju bl-imġiba tajba tagħkom. Ġifieri rridu inxandru l-kelma imma rridu noqogħdu attenti li ħajjitna tkun konsistenti mal-istess kelma li nxandru. Iva jew le. Din il-ġimgħa smajna bl-aħbar kera illi xi ħadd qatel lil Charlie Kirk li kien attivist politiku Repubblikan patriot Amerikan illi dar l-Amerika kollha dan jiddibatti mal-istudenti biex iwassal il-messaġġ konservattiv. Imma fl-istess ħin ma tistax ma tinnotax jekk tisma' mqar nofsija mill-kliem tiegħu. Ix-xewqa tiegħu li jaqsam ukoll mal-istudenti jgħiduli intom l-Evanġelu. Ma kienx ikun hemm sezzjoni waħda illi ma kienx b'xi mod jew ieħor jaqsam it-testimonjanza tiegħu jew l-Evanġelju u jsejjaħ lill-istudenti biex jafdaw lil Ġesu bħala Salvatur tagħhom. U qatluh. Qed dispjaċina hu. Jiena Italija dakinhar ma stajtx norqod, għamilt lejn ma nistax norqod. Għaliex siktu vuċi ta' raġel 31 sena illi kien qed jilħaq miljuni ta' żgħażagħ Amerikani. It-talba tiegħi lill-Alla hi illi hu kien imsikket imma li Alla jqajjem eluf u miljuni ta' nisa u rġiel li jkunu lesti fuq il-post tax-xogħol tagħhom jagħtu xhieda kredibbli ta' Ġesu Kristu u jxandru l-Evanġelju. Jiena u inti qatt ma ħajkonna l-opportunità illi nkellmu eluf ta' nies jew nilħqu miljuni ta' nies. Imma fil-providenza tiegħu Alla tagħna din l-għalqa. Int tista' tilħaq nies li jien ma nistax nilħaqhom u jien l-istess. Maħniex imsejħin biex nagħmlu affarijiet kbar għal Alla. Imma aħna msejħin biex nagħmlu affarijiet żgħar imma b'imħabba kbira. L-aħħar referenza hija vers 14 ta' kapitlu 3. In-nies tagħna għandhom jitalmu jingaġġaw fuq prit tajba ħalli jipprovdu għal bżonnijiet neċessarji sabiex ma jkunux bla frott. In-nies tagħna għandhom jitalmu jingaġġaw fuq prit tajba.
Tajd li naqra insult dan kważi. Mhux bħalli kieku ma nafu xejn. Mhux bħalli kieku maħniex nagħmlu opri tajba. Ma dejjem hemm x'titgħallem iktar u tikber le. Jiena meta bdejt nistudja biology fil-Form 3, kien hemm xi affarijiet li kont nafhom il-General Science li kont tallimt is-sentejn qabel, u meta ġejt għall A level imbagħad, kien hemm xi affarijiet li diġà kont nafhom il-low level u mbagħad iżżid magħhom. Mbagħad meta bdejt il-kors tal-mediċina u bdejt nitgħallem il-fiżjoloġija, kien hemm affarijiet li kont nafhom u affarijiet li żid magħhom. U hekk qed jgħidilna tal-Apostlu. Ġifieri, nirringrazzja l-Alla kull wieħed u waħda minnkom li għandkom qalb tajba, li taħdmu, li tistinkaw. Imma frankament nistgħu nagħmlu iktar le? Nistgħu nagħmlu ħafna iktar milli diġà qegħdin nagħmlu. Għaliex? Għalli ma jkunux bla frott. Darba minnhom ħafna snilu, kont għadni tifel ta' xi 8 snin, kont ma' missieri sejrin l-għalqa, kellu dan il-moħriet u kellu l-karru miegħu u bil-qiegħda ħdeħu qegħdin insuqu. U fit-triq li konna għaddejjin minna kien hemm dawk is-siġar bil-fjuri pink, taf għalli ma qed ngħid, f'xi wħud mit-toroq għandna. U l-missieri għatlu il-ġenju li jiena, għatlu jasra kieku l-gvern jagħmel it-toroq kollha ta' Għawdex u fil-ġnub jagħmlhom kollha bis-siġar bħal dawn kemm ikun sabiħ. U missiera qalli, Ġo, inti taħseb li hija idea tajba illi l-gvern jieħu ir-raba lil bdiewa li qegħdin jipprovdulna x'nieklu biex noqogħdu nagħmlu s-siġar tal-fjuri. Jien nemmen li l-fjuri huma importanti wkoll, imma li tiekol tiġi priorità. Li tiekol hija priorità. Meta kien għadu b'saħħtu kellu għalqa ta' pinu illi kien jaħrata, idemmila, imbagħad iħawwel ix-xitel tat-tadam, isaqqihom naqrilma kull wieħed f'kull bejta, jerġa' jmur isaqqihom għax inkella jinxfu, jerġa' jmur isaqqihom jibda jnaqqi l-ħaxix ħażin, jerġa' jgħaddi. Għalfejn dan ix-xogħol kollu pa? Biex imbagħad meta jiġi s-sajf, immorru bil-kaxxi u naqtaw it-tadam. U tadam ta' veru aħmar hekk kbir, kollu toma. Mhux bħat tadam li nixtru minn li del qisu tal-plastik bla toma. Ix-xogħol li kien jagħmel għamlu biskop biex jagħti il-frott. U tbatija ta' Ġesu fuq is-salib għamilha biskop biex jiena u inti f'din id-dinja nipproduċu ħafna frott ta' ħlewwa, ta' ħniena, ta' tjieba, ta' mħabba, ta' għajnuna li xulxin. Fid-dinja l-aħwa nagħlaq b'din. Jekk timmira li tgħix għall pjaċiri tiegħek, hekk biex tħossok tajjeb, se tgħaddi ħajtek tiġri wara r-riħ u minflok tajjeb tħossok vojt. Imma jekk inti timmira li tagħmel it-tajjeb, se tgħix ħajja utli, se tgħix ħajja mimlija, għax se tkun qed twettaq l-iskop li għalih Kristu miet. L-iskop kien illi ikollu poplu, il-possess tiegħu imħeġġeġ għall-opri tajba. L-aħwa se nagħmlu frott jew le? Amen.